Kif tafu Malta kella il-Presidenza tal-Kunsil tal-Unjoni Ewropea min jannar sa ġunju tal-2017? Ovjament, il-Presidenza kif tafu kienet wahda mill affarijiet fej il-pajis membru tal-Unjoni Ewropea ikun min ikun jista jinfluenza l-agenda u l-politika tal-Unjoni Ewropea kolla. F'dan il-kuntest, Malta kienet f-pozizjoni privileġjata u kienem ħafna affarijiet li stajna nil negozzjaw u niddiskutu. diskutu mill-qasam ambientali l-era għamlet parti essenzjali mis xogħol fil-dak eh, li għandu xjaqsam diversi oqsma. Ipparteċipajna per f'diversi negozjati ma pajjiżi oħrajn tal-Unjoni Ewropea fuq il-politika tal-Unjoni Ewropea, partikolarment setturi bħal huma il-biodiversità u l-ħarsin tagħha, l-iskart li maniġġar tiegħu, kif ukoll it-tniġġis tal-arja u aspetti differenti oħrajn li jistgħu joltu l-innies direttament kuljum saru kol diversi laqat barra minn Malta, kifu kol Malta f'posti differenti barra minn Malta fejn ġew negozzjati u, u koll il-pozizjoni tal-Unjoni Ewropea fuq diversi trattati, bħal mumma trattati għal l access għal-tarif ambientali jew trattati fuq desertifikazzjoni jew inkella kif tiġi degradata l-art, kifu kol setturi bħal marin protected areas u biodiversità. F-Malta u kol, saru diversi laqat fejn ġow diversi diretturi u ras tal-Unjoni Ewropea fejn ġew diskussi diversi topics, diversi suġġetti. U daw jinkludu kol suġġetti uħrajn bħal biosigurta, il-biodiversita, il-bahar, l-ilmijiet u anka l-IAJs, l-Environment Impact Assessment. Min dan il-kontest l-era taħt kontribut bid-nis taħħa numru ta' nis professjonisti u professjonali fis settur tagħhom li ħadmu fl kimma ma' nis minn Malta u anka minn barra minn Malta, partikolarment mill-Ministeri konċernati, inkluż il-Ministeru tal-Ambjent u mill ambasciata il-Rappresentanza Permanenti ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Ija esperienza tajba ħafna u waslet għal diversi rizultati kif se naraw f'numru minn ta' intervisti. Kenna pjanijiet u anka regolamenti ġodda li ġew adottati taħt il presidenza maltija. Dan ukoll koll ovjament kien ta' reklam tajjeb għal Malta biex t-reklama in natura u l-affarijiet li għanda kif u koll izbuhija ta' dan il-pajis. Bħal diversi setturi oħra, fil-qasam ta' biodiversità saru diversi laqat u diskussjonijiet kemm fuq livell Ewropew kif ukoll fuq livell internazzjonali fos dawn saru diversi laqat fi Brussel bejn l-Istati membri. Nistawin semu per eżempju diskussjonijiet dwar il-konvenzjoni dwar il-diversita biologika. Fejn fos suġġetti uħrajn id-diskutejna affarijiet dwar il-protezzjoni il-ħarsin ta' biodiversita il in ġenerali, il-finanzjament f'dan il-rigward u rapportar. Izdaw kol ħafna iktar suġġetti li huma iktar tekniċi u ġodda f'dan il-qasam. Bdew ukoll preparamenti għal laqa globali li se ssir f'Ottubru ġew filippini u dawn il-preparamenti se kompluwom li presidenza tal-Estonja. Dawn għandhom x'jaqsmu mal-konvenzjoni dwar il-konservazzjoni tal-ispeċi ta' annimali selvaġġi tal-passa. F'dan ir-rigward l, -l, -l, -dan l dawn diskussjoni kienu fukaw fuq il-ħarsin tal-ispeċi. Saru kol waqt il-prezenza Maltija kienem laqa globali ġewa l-ġermania, fejn aħna konna involuti direttament fija. Permetz ta' dawn il-laqat, Malta setat tiddiskuti sa biex naqblu fuq deċizjoni li gridna njihdu għanka fuq dokumenti li kanna nipreparaw biex jindbatu li segretarijat segretarjat tal-konvenzjoni konċernata. A parti dan, ovjamen dawn il-diskussjoni kienu importanti ħafna mill-lat ambientali, iżda mhux biss. Bħala uffiċjali naħmu f'dan il-qasam, għalina kienet esperjenza importanti ħafna u għut li ħafna. Imbat kienem u koll zewċ settijiet ta' konklużjonijiet tal-Konsil. Council Conclusions da' unijdulom bil-Inglis. Uħet minn uħet da' settijiet kienu dwar il-natura il-netwerk ta' siti protetti Natura 2000 li jhor kien iktar jiffoka fuq direttivi ta' Natura n-ġenerali. Dawn il-konklużjonijiet un jiġu maqbula meta' jinta' għaw il-ministri fil Per Permessa dal-konklużjonijiet aħna stajna bħala Malta nindikaw fejn lahjar li nimxu l-qoddim kien bħala stati membri kifu kol istituzzjonijiet Ewropej. Per eżempju kienem qbil li jemżon ta' ftit iktar xol fejn titħol il-netwerk ta' Natura 2000 biex il-siti namlu iktar minnu fejn Amazon u għanka jiġu imman kifinu xira. Appart laqat fi' Brussel u f'postijiet uħrajn kienem mu koll laqat għat f'Malta. Fożdaw nistawin semmu l laqat ta' diretturi ta' Natura u l-biodiversita' tal-istati membri fejn l għal-juwejn f'Malta fil ma' partijiet interessati u uħra u diskutew varji suġġetti relatati ovvjent ma' biodiversità u natura u qablu fuq ċertu affert li għandhom isiru fix-xhur li ġejjin. Waħda mill-aktar affert importanti li semmit kienet l-importanza ta' integrazzjoni fis-setturi relevanti ngħidu aħna l-agrikoltura, is-sajt. Din il-laqgħa wara ja kien hemm oħra dwar il-baħar, fuq il-baħar u din kienet organizzata mill-awtorità l-era fl-imkien ma l-organizzazzjoni IUCN. Għaw nek id-diskutejna xinu l-futur tal-ħarsin tal-bahar u fos diskussjonijiet li jemżon li siru u gwidi li njigwida u ma relatati per eżempju ma finanzjament, ma sajt ma l interessati interessati u ma l-ispeċi invazivi għaljeni. Dawn ma bisftit li jettnejt mi x-xoljiet li saru, li ma taġetin fahra ħafna, għax xol siwi li għamlet, għal-affert li ksibna u għal-organizzazzjoni li kenna li kienet tal-livell u li ħafna. as jħor li Malta kienet involuta fieħ li għara li tatma biodiversità biodiversita u għal suġġett li huwa maruf bħala biosigurta, jew kella kif huwa maruf aħjar iktar bl-Inglis biosafety. Għawnek ta' minn wieħed jinnota li Malta bdiet il-ħidma tagħha fit-trio mal-pajjiżi l-oħrajn l-istati membri li kienu fit-trio l-Olanda u l-Slovakja minn l-2016. Għawnek Malta kiet involuta fl-laqat sa' bidu tal-2016 ta' trio fejn id-diskutejna il loġistika ta' diskussjonijiet li konna għedin xan għamlu. Għafna mis xol dan il-rigward għandu xaqsam protokoll ta' Kardagjena li għu parti importanti mil-konvenzjoni tal-biodiversita. F'dan il-lat nistaw nsemmu li f'deċembru ta' s-sani għaddit kienem konferenza globali fuq il-biodiversita li parti minna kienet tinkludi il-13 laqa tal-partijiet tal-konvenzjoni li ko u koll it min laqa tal-membri tal-protokoll. Bi preparazzjoni għal din il-laqa globali, Malta segwit il diskussjonijiet fuq level Ewropew fej kienu tukor responsabli fuq il-koordinazzjoni tal-diskussjoniet -ta fuq resource mobilization. Waqt li konna għedin il-Messiku jien u l-kollegi tijaj, segwienu u b attenti f-vari diskussjonijiet f-fostom plenari globali koordinazzjoni ta' livell europeo kif ukoll diskussjonijiet tekniċi. Għalhekk fil-Presidenza ta' Malta segwejna xogħol fuq suġġetti varji li ħarġu minn din il-laqgħa. Fosta ta' wieħed isemmi l-assessjar u l-manager tar-riskju tal-introduzzjoni fl-ambjent ta' organizmi ġenetikament modifikati jew kif magħrufin aħjar GMOs. Dan ix-xogħol kompla saħħaħ u l-esperjenza tagħna fuq dan is-suġġett fejn ukoll assistina biex nidentifikaw il-projetajiet nazzjonali fuq dan is U kif ukoll xemm bżonn mill-lat nazzjonali biex neħqu l obligi nazzjonali. Wara l luq tal-Presidenza nista' li din kienet esperjenza unika kemm għalija kif ukoll għal Malta fejn wieħed jista' jgħid li l-level jolja fit-tmexxija kif ukoll fil-teknika li tajiet ta' dan is-suġġett. Waqt il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea jien flimkien mat-tim tiegħi ħdimna fuq level Ewropew fil-qasam ta' desertifikazzjoni, degradazzjoni tal-art u n-nixfa. Il-konvenzjoni relatata ma dan is-suġġett ija il-UNCCD, ġviri il-United Nations Convention to Combat Desertification. Il-UNCCD ija uħada mit-let konvenzjonijiet għam li rizultaw Mirio Earth Summit. It-tnejn l-ohra zoċ konvenzjonijiet l-ohra u ma fuq il-biodiversita u fuq il-bidla fil-klima flimkien dawn it-tlet konvenzjonijiet u struttura għall iżvilupp sostenibli. L-UNCCD għandha lan li tnaqqas id-degradazzjoni tal-art u n-nixfa. Dawn huma sfidi ta' dimensjoni nazzjonali u globali li jikkontribwixxu flimkien u jaggravaw problemi um, ekonomiki, soċjali u ambjentali. Dawn l-sfidi jkomplu u problemi seri għall-izvilup sostenibli tal-partijiet kolla, partikolarment fil-pajzi affettuati, bħal-Malta li affettuata u koll. Il-Presidenza Maltija dedikat parti sostanzjali tal-ħintaxħa għal-diskussjoni fil-font dwar itħajja tal-Future Strategic Framework u għal-Conference of the Parties li għajsir settembru. Il-Future Strategic Framework għandu lan li um, jiggwida l-implementazzjoni tal-konvenzjoni. Waqt li fil-Conference of the Parties jittieħdu deċiżjonijiet dwar, um, dwar, kif il-konvenzjon il ħat tiġi użata um, u implik implikata fil-futur. -fil Malta ħadmet sabiex ikun bil fid-deċiżjonijiet li kellhom jittieħdu u li dokumenti jiġu preparati jiġu miktuba u jindbatu l-Segretarjat tal-Konvenzjoni. tal, -tal konvenzjoni Malta kienet imfaħra għal tmexija tal-laqat li saru f'Brussell u għax-xogħol tajjeb li sar f'daw l-aħħar xhur. Fil-qasam tal-ambjent tal-baħar Malta laqat lil Marine Directors li huma dawk li jipprovdu direzzjoni strateġika għall-implementazzjoni tal-direttiva fuq l-istrateġija marina jew kif nafu aħjar bl-Ingliż il-Marine Strategy Framework Directive din id-direttiva titlob li l-istati membri sabiex jintlaħa l-istat ambientali tajjeb fl ipra tal-istati membri tal-Unjoni Ewropea. Dan l-istat ambientali huwa determinat minn diversi elementi tal-bahar kif ukoll il-livelli ta' pressjonijiet fuq dawn l-elementi. il għata tal marine Directors hija koordinata mill-Kummissjoni Ewropea, pero Malta ikkontribwixxi ukoll kem fl-organizzazzjoni kif ukoll fid-diskussjonijiet li saru fil-laqa li saret f'Malta ġunju, id-diretturi diskutew kif l-implementazzjoni ta' direttiva tista' fi tissaħħaħ fit-tieni fazi tagħha. Għadna kemm laqna l-ewwel fażi tad-direttiva permezz ta' sottomissjonijiet ta' programm ta' miżuri program blan li jintlaħaq l-istatus ambjentali tajjeb u issa ħanibdew it-tieni fazi. Din l-esperjenza kienet importanti għal Malta għax tat xejn oħra ta' kif nistgħu nsaħħu l-implementazzjoni tad-direttiva hawn Malta inkluż il-bżon illi nikollaboraw iżjed ma' stati membri oħra.